l-Istitut tal-Istudji Turistiċi fil-Qosor, l-ITS, huwa ċ-ċentru minn fejn studenti jingħataw it-taħriġ biex jiksbu l-ħiliet meħtieġa ħalli jkunu jistgħu jaħdmu fil-qasam turistiku. L-ITS toffri korsijiet tal-min irid jaħdem fil-qasam tal-ospitalità, l-operat tal-lukandi u l-akkomodazzjoni, l-operat tal-aġenziji tal-ivvjaġġar, it-turizmu u l-ivvjaġġar u gwidi għat-turisti. Joffru wkoll korsijiet dwar il-preparazzjoni l-produzzjoni tal-ikel u x-xorb u anke kif wieħed għandu jservihom. Il-korsijiet offruti huma fuq livelli ta' ċertifikat, diploma u higher national diploma u jistgħu jittieħdu korsijiet kemm fuq bażi full-time kif ukoll part-time, kemm minn studenti Maltin kif ukoll barranin. B'esperjenza unika l-istudenti, l-ITS jiffoka fuq it-taħriġ b'mod prattiku tal-aspetti turistiċi, tant li fil-kampus tagħha għandha ristoranti attrezzati biex l-istudenti jitħarġu dwar kif għandhom jaqdu lill-klijenti bl-aħjar mod. Dawn ir-ristoranti huma wkoll miftuħin għall-pubbliku sabiex l-istudenti jkollhom esperjenza reali. Biex ikomplu jispeċjalizzaw fl-istudji tagħhom, l-istudenti jaqattaw ukoll perjodi ta' prattika fuq postijiet ta' xogħol kemm f'Malta u anke barra minn Malta. Esperjenza li l-istudenti jkunu ħerqan għaliha u jidħlu għaliha beħġarhom. Fosthom din is-sena kien hemm ir-rappreżentant tal-istudenti Colin Bellizzi. Jien wasalt għal dik għall-internship biex niftehmu. Dak kull student ikollu target sa fejn jilħaq u sa fejn jasal. Jien it-target tiegħi kien li nasal għal grazzja tal-la wasalt u la wasalt għalija ħanagħmilha żgura xi avventura għalija kif ikollha sħabi. Timmaturak iktar, tkun iktar indipendenti. L-Istitut huwa maqsum f'sitt dipartimenti. Dak tal-istudji fundamentali, il-preparazzjoni u l-produzzjoni tal-ikel, is-servizz li ngħata lill-klijenti meta jisservew l-ikel u x-xorb, l-ospitalità, it-turizmu u l-istudji tal-lingwi u tal-gwidi turistiċi. Dawn id-dipartimenti jinsabu f'żewġ campuses f'Malta, il-campus San George f'San Ġiljan u dak ta' Martin Luther King f'Pembroke u hemm ieħor ukoll il-qala Għawdex. B'kollox, l-ITS qed tħarreġ ma' 600 student. L-istudenti jistgħu jibdew l-istudji turistiċi tagħhom fl-ITS wara li jtemmu l-edukazzjoni sekondarja. Minn din is-sena jistgħu jgawdu wkoll minn boros ta' studju li qed jingħataw b'kollaborazzjoni mal-operaturi fl-industrija turistika. B'dawn il-boros ta' studju l-istudenti jistgħu jippratikaw dak li jitgħallmu b'mod dirett fl-industrija billan li jiksbu aktar esperjenza prattika qabel ma jintegraw fid-dinja tax-xogħol. Għalħidin ċerri din se tkun l-ewwel sena tal-istudji tiegħu fl-ITS. Għażel li jistudja fl-ITS għax dan l-istitut joffri kors li jwaslu għall-karriera li jixtieq dik ta' dulċir. Spjega ma' TVAM x'inhu huma l-aspettattivi tiegħu f'dan ir-rigward. Nitgħallem ovvjament riċetti ġodda u hekk u kif niddisinja, forsi l-qudiem niftaħ xi ħanu tar-rasi. F'kummenti wara ċ-ċerimonja tal-bidu tas-sena skolastika, il-kap eżekuttiv tal-ITS Pier Fenek li wkoll huwa ex-student tal-ITS enfasizza fuq il-bżonn ta' titjib fil-kwalità tas-servizz u l-prodott offruti mill-istess istituzzjoni li jmexxi. Il-viżjoni tagħna għall-ITS hija li l-ewwel nett nippreparaw ruħna għall-ultimate vision tagħna li hija li l-Institute tiddevelopja into a higher education institute li nibdew nofru level 6 u level 7 għaddej discussions ma' entitajiet kemm lokali u kemm barranin. Allura il-focus tagħna din is-sena hija li nifukaw fuq il-quality assurance processes u nibnu l-istrutturi biex inkunu lesti għal dik l-eventualità. B'din il-viżjoni għall-korsijiet fil-livell ta' degrees u masters, l-ITS fi żmien li ġej mistennija tkompli tevolvi b'aktar impenn mill-amministrazzjoni u l-għalliema għal-ġid tal-istudenti u tal-industrija turistika.